il-kumplament tal-jum it-tajjeb u s-saħħa. U l-ikla tajba. Għanamlu song ta' Charles Clues, eh? Dedika. Għal-dawk li jasbu li ħajmutu. Il-ħadd. Mut mux ħagġek. Jew l-ħajja xu għal-dajem, muxek? Jek wieħed bil-kwit jirraġuna, mal-ardanu għandu jinduna. Jek nejxu 70, 80 jew 90, mux xorta ġo tebut jahduna. Taddar jina kas minix nadi, la taf li tritmun għal-fejt bati. Għal-fejn l-interess, la naf jina stess, nispiċċa ma' assis jew abbati. Il-malteb id-darti għaxaqaqa, is-saqaf nistħajlu dejjaqa. Għalfejn insewwieħ, naf mux sen gawdiħ, kem jista min ħajti għadbaqa. Għazwiċ waslet it-tifla l-kbira, għaddiċ tintrit 3000 lira. Sibwet lill-arus, għalfejn dawn il-flus, jekk għada pitada nistira. Tal-income tax kitab u għeddidni, 6 snin għallilek għaddidni. Jienetlu għalfejn inħallas id-dejn, semmut ħija għalix qed kidni. Jek tħobbu lilkom infuskom, isaw id-dumux qasmu fluskom. U ejja tkun xieħ li għandek għatieħ, mal-mewt laħwa id-dendlu xkuskom. Jek lilkom jien konvinċejtkom, il-verita sħiħa u rejtkom. Jek għandkom xi flus, għawn jien ċali klus, tuomli u għara taħsbu li lejtkom.